nselmilkom. Illum il-ġimgħa 25 ta' Settembru nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jistaqsi lid-dixxipli min jgħidu n-nies li jien. Imnebbaħ mill-Ispirtu, Pietru jwieġeb inti l-Messija ta' Alla. U għalina, minu Ġesu? Mulej, jiena nemmen li inti l-iben ta' Alla l-ħaj. Qawwi l-fidi tiegħi u tini l-kuraġġ biex inkun xut tiegħek fid-dinja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ijak ukoll. Nistedinkom biex flimkien nirringrazzjaw il-Alla u nitolbuh l-għajnuna tiegħu u nisimgħu l-kelma tiegħu li hija ta' dawl għal ħajja tagħna biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom lill-Alla. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti ġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għammel li aħna nħarsu il-preċetti tiegħek biex jistħoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Kull ħaġa għandha waqta taħt is-sema. Qari mill-ktieb ta' Kohelet. Kollox għandu żmienu u kull ħaġa għandha waqta taħt is-sema. Żmien li titwieled u żmien li tmut. Żmien li tħawwel u żmien li taħsad l-imħawwel. Żmien li toqtol u żmien li tfejjaq. Żmien li tġarraf u żmien li tibni. Żmien li tibki u żmien li tidħak. Żmien li tali u żmien li tisfel. Żmien li tarmi l-ġebel u żmien li tiġbru. Żmien li tagħnaq u żmien li titċaħħad mill-tannieq. Żmien li tikseb u żmien li titlef. Żmien li terfa' u żmien li tarmi. Żmien li tqatta' u żmien li ssewwi. Żmien li tiskot u żmien li titkellem. Żmien li tħobb u żmien li tobgħod. Żmien it-taqbid u żmien il-paċi. X'ieq għandu l-bniedem mix-xogħol li jagħmel. Jiena rajt ix-xogħol li Alla tali l-ulied il-bniedem biex ikollhom fiex jedew. Kollox għamel tajjeb f'waqtu. Nissel ukoll sens tal-imodi u l-ġejjieni f'moħħ il-bniedem. Iżda bla ma dawn jirnexxielhom jikxfu x'jagħmel Alla mill-bidu ta' tmiem. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Flimkien ngħidu it-tama f'Alla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Għamel ħaq miegħi int mulej u min nies bla tieba iddefendi l-kawża tiegħi. Min nies qarrieqa u ħżiena ħlisni. It-tama f'Alla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Inti l-ken tiegħi u Alla, għaliex warrabtni. Għax għandi ngħix imdejjaq taħt it-takkis tal-għadu. It-tama f'Alla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni. Iwasluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-irejjex tiegħek. It-tama f'Alla u l-għajnuna u Alla tiegħek. U nidħol ħdejn l-artal ta' Alla, ħdejn Alla ferħ u għena tiegħi.
u rodrok ħajr biċ-ċetra u Alla tiegħi. It-tama f'Alla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Bin il-bniedem ġie biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek. Darba waqt li Ġesu kien qiegħed jitlob waħdu, kien hemm miegħu id-dixxipli tiegħu u staqsihom min jgħidu n-nies li jien. Huma weġbuh qalulu Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Qalilhom imma intom min tgħidu li jien? Qabes Pietru qallu inti il-Messija ta' Alla. Imbagħad ikmandhom u qalilhom ħafna biex ma jgħidu lil ħadd b'dan. U qalilhom jeħtieġ li bin il-bniedem ibagħti ħafna, jiġħduh ix-xjūħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Il-kelma tal-mulej. Is-servej li għamel Ġesu mad-dixxipli tiegħu biex jara n-nies x'jaħsbu min kien fuq min kien, jidher li ma tax wis riżultati tajbin. Id-dixxipli rrapportawlu illi kien hemm min qed jgħid li huwa Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn wieħed mill-profeti. Il-maġġoranza kbira ma kinux jafu sew min kien u kienu żbaljati. U meta staqsa mbagħad lilhom lid-dixxipli u Pietru qallu inti il-Messija ta' Alla, risposta tajba, Ġesu mal-ewwel spjega kif għandu jifhem il-kelma Messija li hu kien se jgħaddi mid-tbatija, kien se jbati ħafna, jiġħduh, joqtluh u fit-tielet jum iqum. U dana qalu lil Pietru għax fehem li Pietru f'dak il-mument ma kienx qed jara ċar li dak hu il-Messija, minn dan kellu jgħaddi il-Messija. X'naraw dan l-Evanġelju għal ħajjitna llum? Hemm ħaġa li tidher tant ċara. Li l-folla, il-folla tan-nies, mhux bil-fors għandha raġun. X'jaħsbu n-nies mhux bil-fors u dejjem veru. Hawnhekk fl-Evanġelju jekk kien hemm min ħaseb li Ġesu huwa Ġwanni l-Battista, ma kienx kwistjoni ta' opinjoni jew kien jew ma kienx. L-istess jew kien Elija jew ma kienx Elija. Mhix kwistjoni dan ta' opinjoni li tista' tkun tajba ta' kulħadd. U dan huwa dawl għal ħajja tagħna għaliex kultant jiġri li aħna inħarsu lejn in-nies u naħsbu li se nsibu l-verità f'dak li jaħsbu n-nies. Dak li jaħsbu u veru jew korrett. Jista' jkun, imma jista' ma jkunx ukoll. U għalhekk li jgħid l-Evanġelju Evanġelju għalina llum huwa li qatt m'għandu jkun dan kriterju x'jaħsbu n-nies, kriterju ta' dak li huwa veru, ta' dak li huwa tajjeb. Imma għandna noqogħdu ħafna attenti li ma nitqarqux f'dan,
illi ma namlux x'jaħsbu l-oħrajn, dak li jurina x'għandna naħsbu aħna jew x'għandna nagħmlu aħna. Mbagħad hemm ħaġa oħra li tidher ċara anki fl-Evanġelju. Ġesu rrid jispjega lid-dixxipli u jrid jgħid lilna wkoll illum li mhux biżżejjed inkunu nafu fuqu, irridu narfuh tassew min hu. Diversi nies anke llum il-Ġesu jarawh bħala figura storika tal-passat, kien jgħallem affarijiet sbieħ, kien jagħmel il-mirakli, kien jagħmel il-ġid, kellu wkoll min mexa warajh, qishom qed jitkellmu fuq xi ħadd tal-imoddi. Imma Ġesu li jurina huwa li huwa ħaj, għalhekk spjega minn xiex kellu jgħaddi ma jqum mill-mewt huwa rebbieħ huwa ħaj. U din tagħmel id-differenza kollha għalina li nemmnu. Għax huwa ħaj il-kelma tiegħu hija ħajja. Ma nix qed nitkellmu fuq xi ħadd li għallem ħafna affarijiet sbieħ fil-passat. Imma xi ħadd li llum jurina tassew it-triq it-tajba, it-triq il-vera, għax huwa ħaj. U għalhekk illum tajjeb illi nitolbuh il-mulej din il-grazzja, nitolbuh li hu meta jagħmel l-istess mistoqsija lilna, int min tgħid li jien. Nitolbuh li narfuh bħala Ġesu is-Salvatur tagħna li huwa ħaj, il-feddej ħaj tagħna, dak li miegħu nafu li aħna fi żgur u li jurina it-triq il-vera. U nitolbuh ukoll biex aħna dejjem noqogħdu attenti li ma nħarsux madwarna x'jaħsbu l-oħrajn u nemmnu li bil-fors dak li jaħsbu l-oħrajn huwa veru, jew huwa tajjeb, jew għandna nimxu miegħu. Imma hu jagħtina l-grazzja biex fid-dawl tiegħu nażlu dak li hu tajjeb anki jekk l-oħrajn mhux qed jażluh. U ma nagħmlux dak li huwa ħażin anki jekk l-oħrajn qed jagħmluh. Inresqu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem narfuk bħala Ġesu li ben ta' Alla l-ħaj is-Salvatur tagħna li turina it-triq il-vera, it-triq li tagħtina l-ħajja. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal persuna li llum tala 90 sena biex il-mulej iberika lila u lill-familja tagħha jħarisha dejjem u magħha nitolbu wkoll għal dawk li llum qed jiċċelebraw sninhom jew ukoll f'dawn il-ġranet. Nitolbu. Għana nitolbuk. Nitolbu għall-anzjani f'dan iż-żmien diffiċli partikolarment għalihom biex huma inti tagħtihom l-għajnuna biex huma jelbu il-biża' ikollhom l-appoġġ u l-għajnuna li jeħtieġu u min-naħa tagħna lkoll aħna dejjem ikollna stima u għoża kbira għalina dejjem inqisu l-anzjani mhux bħala numri imma bħala persuni eżies għalina. Nitolbu. Smana nitolbuk. Nitolbu għat-tfal u l-istudenti li qegħdin iħejju għal sena ġdida skolastika għalihom, għall-familji tagħhom, għall-għalliema, l-edukaturi, għall-mexxija tal-iskejjel. Dan iż-żmien diffiċli għal kulħadd nitolbu mulej biex tagħtihom l-erf u l-għajnuna ħalli jarfu wkoll dak li għandhom jagħmlu fi ċirkustanzi partikolarment diffiċli ta' żmienna. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej ħalli ma nkunux aħna li nabbużaw mir-riżors tal-art u ngħixu s-sejħa li nkunu aħna stess
l-aħbar it-tajba li ġi xandar Kristu ibnek. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. U nitolbu għal daw kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn il-ġranet ġurnata wara l-oħra, biex inti tilqaħħom fiħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' it-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajn tal-ħobs li qegħdin ofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Birek Alla għal-dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajn tal-imbit li qegħdin ofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Birek Alla għal-dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Għal-mulej minn idejk, is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għal-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Fi ħnina tiegħek mulej jilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda qaddis, qaddis, qaddis mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejnata biex mirrajh ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Ħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr
għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes, fit-tieba tiegħek agħtina dejjem ngħinuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misterju bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Roddu ħar lil Alla. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u jaqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak itwilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort u ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex ftit ġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minn nar tal-infern
Kull ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa birek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina
palina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mudejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rinna li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera rweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi is-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-semawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rinna li inti omna għalik jisma taltana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera rweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-semawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissimorina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minn-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħniena, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddu fuq. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qat talbtana. Kristu Missier eternalla. ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana ml-isla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej.
ħaruf Talla li tneħħi drobiet tad-dinja. ħenna lina Itlob għalina Qaddisa Alla. biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. O Alla li ried li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost siqtajja tas-sema itfa' bil-qawwa Alla fiqieh tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tlok glorjus taħħa fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb tal-lum.
Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-24-12-81 għal aktar dettalji. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Insellmilkom.